telaw fil-poter, kompetizjoni bejnietom biex jitħanżru. Interessanti il-metafora tal-ħanżir, għax il ħanzir fil-metafora fil-lingwa ta tagħna ta nużaw dik il-kelma għaliex il ħanzir f'moħħna naħsbu li jikol kollox. U għalhekk fil-faddaw belaw u kielu kollox. Dawn ħadu kollox. Dawn daħlu fil-poter broad map waħda biex jatfu. Ex il-kab ta' Parti Nazjonista Bernard Grek waqt intervista li kellu fuq il-radio 103 flimkien imkim mal professur Andrew Azzopardi. Meta kien għet ujġab domandit dwar iċċets li għaddew bej Kutajjar u negozjant Jurgen Fenek. Bernard Grek għal li, li, Robert Abela Prim li alek, Roberta Bella u Prim-Ministru Dajef u li għet jibza jindirizza l-skandli fiħdan il-Gvern tijaw stess. Għalek Roberta Bella rijet din l-insurance rijet kommissar ta' standards diritu u għalek Ahna u jien maqbilniex ma' Joseph. Għadżoppar di li kun komissar tal-Standards, għazzajr edin il-Polizija u muxarbi. Biex issa, pajizna spicċa jara personi fil-poter li jgħamlu li jridu, l-għat li zzejr i bħati għal-jom. Mela umma jitħanżru u li l-poplu jridu jissikka iċ-ċinturi. Matul din l-intervista tal-Kap tal Parti Nazjonista wieġeb id-domandi kollha li saru l fosthom dwar l u anke l-ambjent fejn irrefera l-abbuż li qed u l-qerda tal-lokalitajiet tagħna. L-ambjent għalina ma jfissirx li taqbad biċċa triq tagħmilha ta' par siġinu ta' erba' fjuri, għalina mhux dak l-ambjent namlu kol min dak mela ma namlux, malina l-ambjent il-udu nittek il livelli il-level li kolla. Bernard Grek insista l-Parti Nazjonista u differenti fid-daw ta' tmexxija korretta bħala obbligu lejn il-poplu malti għawċi. Fil-għant, illi saha li Roberta Bela muxa t il l-pajis kont il-bżonijiet tal-Maltin. Muħiex iħat fuq unnaħ tal-poplu. Roberta Bela l-lum għaljenat jara kif sejżom toqob tal-passatur tal partit il-li għandu bħalissa fejn kullħat jgħat jġielet ma kulħat. Hoss, arja differenti il-li nis illi din Ma' da' jirrealizzaw. Robert Tabela u għabis faċċata li Robert Abela u l kontinuita li roberta Bella huwa dajjef, li roberta Abela hija temmek e biex jibqa' jipproteġi lil kriminali ta' Intant fil-bidu tal-programm il-Professur Andrew Azzoppardi konferma li bad stedinijiet anke lil Prim Ministru għall-intervista fuq dan l-istazzjon. iż roberta Abela għadu maċċettax.